Nhar it-28 ta' Ġunju tas-sena 1997, Suor Marcellina Tabone inqatlet brutalment waqt li kienet twettaq il-missjoni tagħha ġewwa l-Pakistan qalb il-fuqra u l-emarġinati tas-soċjetà. Suor Marcellina, jew aħjar Antonietta, twildet nhar is-7 ta' Jannar tas-sena 1947 fil-Belt Victoria. Irċeviet l-ewwel edukazzjoni għand is-Sorijiet Franġiskani tal-Belt Victoria, imbagħad il-primarja u s-sekundarja fl-iskejjel tal-Istat. Sa minn xkunità kienet attiva fil-ħajja reliġjuża u spiritwali. Saħansitra kienet tattendi għall-laqgħa tal-Filje di Marija fil-Kunvent tas-Sorijiet Franġiskani u anki l-laqgħat tal-Azzjoni Kattolika. Min età daqstant tenera, Antonietta kienet ħossa miġbuda lejn il-ħajja reliġjuża, tant li kellha lil Monsinjur Carmelo Scicluna bħala direttur spiritwali biex tifhem it-triq ta' Alla għalija, sakemm fl-aħħar iddeċidiet li tidħol mas-Sorijiet Franġiskani. F'jum il-vestizzjoni reliġjuża tagħha, Antonietta ħadet l-isem ta' Suor Marcellina li maġrajja seħħet nhar it-3 ta' Awwissu tas-sena 1965 u kienet deskritta bħala novizza ta' karattru sod, serja, determinata, twajba u eżemplari. In-novizzjat tagħha ddiet u tfittex lil Ġesu sagramentat moħbej fit-tabernaklu waqt li tgħix ħajja interna miegħu. Nhar it-3 ta' Awwissu tas-sena 1967, meta għamlet il-professjoni temporanja tagħha, Suor Marcellina xtaqet tmur f'post il-bogħod fejn tkun tista' xxandar lil Ġesu fost dawk li qatt ma semgħu bih. Nhar-14 ta' Mejju tas-sena 1968, Suor Marcellina telqet lejn il-Pakistan biex kif dejjem xtaqet twassal il-kelma u l-aħbar tal-Vanġelu b'ħidmieta u bl-eżempji tagħha. Dakinhar kellha 21 sena. Qattet ħajjitha bħala ħabbara tal-Vanġelu bilan li tgħin lil Kattoliċi jimxu il-mixja spiritwali tagħhom wara Ġesu. Fil-fatt Suor Marcellina kienet medija tfittex lil dawk l-iktar fqar, emarġinati u imċaħdi mhux biss mis-soċjetà imma saħansitra mill-bżonnijiet ta' kuljum. Fil-Pakistan, Suor Marcellina gradwat f'baċellerat fil-lingwa Ingliża u bdiet tgħallem fl-iskola tas-Sorijiet fejn innexxielha tirbaħ il-qlub ta' bosta tfal ġejjin minn reliġjonijiet differenti għax ħabbithom tassew. Is-snejn li għaddiet fil-missjoni tal-Pakistan bidluha kompletament, tant li meta kienet tkun fostna għal ftit jiem ta' mistrieħ, ħsibijietha kienu jiġru lejn il-foqra tagħha. Il-vokazzjoni reliġjuża u missjonarja kif ukoll imħabba lejn il-kariżma tal-kongregazzjoni wasluha biex b'kull mod Ġesu jiġi mxandar, magħruf kif ukoll maħbub. Fuq kollox, hekk għamlet Madre Margherita de Brincat u bħala Suor Marcellina fitxet li jkollha mħabba qawwija lejn Kristu msallab. B'hekk għexet ħajja ta' fidi, ta' tama u ta' karità u għedet li tipprattika l-professjoni tagħha ta' faqar, ta' kastità u ubbidjenza. Suor Marcellina kellha kapaċità li ma bħala kif tikkomunika b'konvinzjoni, ottimiżmu u żelu apostoliku il-messaġġ ta' Ġesu. Tantu hekk li żviluppat ġewwa l-Pakistan ċentri tas-saħħa, djar tal-maternità u anki ċentri tat-tuberkulożi. Dan apparti l-ħidma tagħha bħala għallima. Kienet tħobb tgħid il-Pakistan posti hemm qegħdin jistennewni ħafna rwieħ u dan qalitu propju ftit xhur biss qabel ġiet maqtula u meta ġiet offruta li tibqa' Malta għal mistrieħ ta' ftit xhur. Iżda l-ħeġġa għall-appostolat u r-rieda tagħha riedu xort oħra. Tamara mimlija kuraġġ u żelu lejn ix-xandej tal-Vanġelu
Swor Marcellina qatt ma qatet qalba minn xejn. Is-sija tal-għotja totali tagħha lill-Alla orbot. Dak li ħabba tant u ħatara u għażil għalih kien qiegħed isejħilha biex tmur tgawdi għal dejjem fis-sema. Kien il-lejl bejn is-27 u 28 ta' Ġunju tas-sena 1997. Sħaba s-Surijiet telqu għal mument ta' talb waqt li baqgħet fil-kunvent ma' soru oħra meta semet ħsejjes li jqanqlu suspett. Swor Marcellina tiġi wiċċ imbwieċ mal-mewt. Raġel mammat joħdilha ħajjitha u bħal qamħa li taqa' fl-art u tagħmel ħafna frott hekk Swor Marcellina għax bis-sagrifiċċju ta' ħajjitha ma saret l-ebda serqa jew ħsara fil-kunvent għajr li ttieħdet ħajjitha minn fostna biex tibda tgawdi il-wiċċ sabiħ ta' dak Alla li lilu ddedikat ħajjitha fil-missjoni ġewwa l-Pakistan. Il-mewta sagrifikali tagħha kienet kollha riżultat ta' odju u mibeda lejn it-twemmin nisrani u fl-istess waqt minħabba r-reba li l-bniedem għandu lejn il-flus u l-ġejt materjali. L-aħbar ta' mewta ġriet bħal-leħħa ta' berqa tant li ddominat l-aħbarijiet tal-ġurnata. Dakinhar il-komunità parrokjali tal-katedral ukoll ġarbet din it-telfa tagħha għaliex waħda minn fostna minn tagħna is-sagrifikat ħajjitha għal ġid tal-komunità nisranija li fija għexet. 25 sena ilu, nhar 28 ta' Ġunju 1997, il-missjonarju Don Anton Grek mill-parroċċja tagħna kien qed jiġi ordnat saċerdot fuq il-Presbiterju tal-Katedral minn Elisqof Nicole Giuseppe Cauchi. Ma nistax nitkellem fuq Madre Marcellina jekk l-ewwel ma nsemmix lil huwa Don George Tabone, Monsignor George Tabone. Meta konna żgħar, mek fil-qalba tar-Rabat kull nhar tas-Sibt konna mmorru iċ-ċentru tal-katedral u hemmhekk kien ikollna qudiesa speċjali għat-tfal. Qudiesa li kien jorganizza bl-iktar mod perfett Don George u kienet tkun interessanti ħafna din il-qudiesa. U Don George ta' sekwit kien jitkellem fuq il-ħidma missjonarja. Mod speċjali kien jitkellem anki fuq oħtu, fuq Madre Marcellina. Ix-xogħol li tagħmel ħafna drabi kien iġib stampi miegħu, jurina stampi ta' missjoni u jien bħala tifel żgħir kienu jolqtuni immensament dak li kien jgħid Don George, dak li kien isemmi fuq oħtu. Allura, meta darba ġie flimkien ma' oħtu għal din il-qudiesa, nistgħu nimmaġinaw aħna tfal fiċ-ċentru kif għajnejna xelu, naraw persuna, naraw soru li kienet missjonarja, li kienet taħdem. U allura l-immaġinazzjoni tagħna kienet taħdem ħafna u naraw, konna naraw dawk ir-ritratti li kienet fejn kienet taħdem Madre Marcellina. Ovvjament iż-żmien għadda jiena dħalt is-seminarju li mħabba l-missjoni hemmhekk kienet. Fi żmien meta l-ħaq diaknu kienet ġiet Madre Marcellina Għawdex. Xi ftit xhur qabel ma ġara l-attentat fuqha. Kienet ġiet Għawdex u għadha ċara quddiem għajnejja li iltqajt magħha fil-Knisja tal-Katedral u semmejtilha li jiena x-xewqa tiegħi kienet li mmur il-missjoni ġewwa l-Gwatemala. U niftakar ċarissimo dak li qalt li Anton mur il-missjoni u għamel il-ġid. Il-kliem tagħha kienu kliem ta' kuraġġ, kliem li jimlewni u jiena ilħaqt ordinajt qassis waħdi fis-27 ta' Ġunju tan-1997. Niftakar perfettament dik il-ġurnata, eżatt kif spiċċat l-ordinazzjoni fil-għaxija qegħdin id-dar meta bdiet ħirġa bdejna nisimgħu li oħt Don George, Madre Marcellina, kienu sparawla. Kienu qatluha.
dak il-ħin jiena ma stajtx nifhem mhux bejn il-ferħ li wieħed laħaq assis bejn din l-aħbar li fixlitna għax aħna ħafna qrib ukoll tal-familja ta' Bone u kienet ixxukjatna dakinhar l-għada li ma stajniex nemmnu dak kollu li ġara. Ftit ġranet wara li nġabet ġewwa Għawdex il-funeral kbir li sar il-mijiet ta' assisin niftakar ukoll fejn kont jiena waqt il-qudiesa laqqas kien hemm post fejn tista' toqgħod madwar l-altar, kelli noqgħod fil-kor għax kienu iktar minn 100 assis li kienu qed iqazzsu. Għadda żmien jiena kull sena meta niċċelebra l-ordinazzjoni tiegħi niftakar ukoll f'Madre Marcellina. U ħaġa li laqtitni ħafna kienet li darba kont Għawdex u stednuni nagħmel tok li żgħażagħ quddiem in-niċċa ta' Santa Marija, kienet qrib il-festa, u semmejt dan il-każ lin-nies li żgħażagħ speċjalment li kienu qegħdin għal din il-laqgħa. U xxukjani iktar li kważi ħadd ma kien jaf li Madre Marcellina kienet inqatlet fil-Pakistan. Allura dak ġelni iktar biex nibda nara kif l-isem ta' Madre Marcellina ma jintilifx imma li naraw kif tkun il-memorja tagħha tibqa' anke fil-qlub ta' parroċċjali tal-Katedral u speċjali ta' Għawdex. Eżatt ġurnata wara l-qtil tagħha jitkellem li dan kien martirju ta' soru li tat ħajjita xerdet ħajjita fil-Pakistan. Xira illi nitolbu l-interċessjoni ta' din oħtna Suor Marcellina li mhux biżżejnet il-Knisja ta' Ġesu biċ-ċarċejri ta' Demma imma wkoll il-komunità parrokjali tagħna li minn ħdana ħarġu nies ta' fidi kbira.